bis-sempliċità maluqa din il-komunità. Trab kontu trab terġa' sil irmiet biss il-konfini tal-intelligenza umana. Dawn it-tfal kullha firħana m'għandhomx għalfejn jaraw il-futur l-unika ħajja dik tal-lum kemm se ndum dik jaftit nuru d-dinja skont l-appejt. Tfal tal-art bla konfini baru il-mut mit-barxini għal-ritmu ta' kitarra bil-motu sot inwaslu dal-messaġġ dan il-konfront jisfen għal-ritmu għanġlu jtir għal ismakom laħwa everybody! Nixbaw bil-mixi naru silċingaw dur-ħajja musik barriżew u l-ġrajja dragoni minn ta' kull ist ħajja waħda għal-bil-ist. U iktur b'qalbna u ħidna fi-skiet turik id-dinja kollha l-għu Hawnhekk karrasna u ħidna fil-kwiet naqsmu din il-ġibda jekk flimkien għall-purifikazzjoni ta' din natura l-attenzjoni ma' hemm sfortuna għax dan huwa l-ħin dan hu l-moment naqsmu d-dinja jekk kuntent idejn. Nixbaw bil-mixi naru silċingaw dur-ħajja Sew kunċarja, dragoni minn ta' kull ist ħajja waħda għal-bil-ist. Okay, kulħadd idejn fuq. Everybody come on. Hey, hey. Tal-linja ferrovija li jittir ġenna ġbaw bil-mixi naru silċingaw dur-ħajja mostri bariżew u ġrajja draguni ta' kull ist ħajja waħda għal-pin. Grazie.